Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu l-Qudiesa tal-Madonna f'jum is-Sibt. Slima għalikom imqazza, inti bħeġġa kbira tajt lid-dinja lis-Sultan li jaħkem fuq is-sema u fl-art għal dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla. Inti salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Inti jena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Warrab minn qudiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk f'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għali mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Ħuti, sew jekk fema safja u sew jekk le, basta jixxandar Kristu u b'dan jien nifraħ, iva, u nibqa' nifraħ. Għax naf li dan bit-talb tagħkom u bl-għajnuna tal-Ispiritu ta' Ġesu Kristu għad jisfali għas-salvazzjoni tiegħi. Jien għadni nittama u nistenna bil-ħerqa li ma jkolli xejn mniex nistħi. Anzi għandi l-fiduċja li kif dejjem hekk sissa Kristu jkun imsebbaħ fil-ġisem tiegħi, sew jekk ngħix u sew jekk immut. Għax għalija l-ħajja Kristu u l-mewt rebħ. Jekk għandi nibqa' ħaj fil-ġisem, dan ifisser li għandi nagħti l-frott tax-xogħol tiegħi. X'naqbad nagħmel ma nafx. Ninsab bejn ħaltejn. Min naħa l-waħda nixtieq nintemm u nkun ma' Kristu li jkun ħafna aħjar għalija, min naħa l-oħra jekk nibqa' ngħix fil-ġisem ikun ħafna aħjar għalikom. Min dan jiena żgur għalhekk naf li se nibqa' hawn u nkun magħkom għal ġid u lena tagħkom fil-fidi. Mela, meta nerġa' niġi għandkom ikolkom aktar biex tiftaħru bija fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien, ruħi għaċana għal-Alla għal-Alla l-ħaj. Ruħi għaċana għal-Alla għal-Alla l-ħaj. Bħalma żżira tixxennak għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennak ruħi għalik u Alla flimkien. Ruħi għaċana għal-Alla għal-Alla l-ħaj. Ruħi għaċana għal-Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċalla flimkien. Ruħi għaċana għal-Alla l-ħaj. Kont nimxi lejn it-tabernaklu tas-sebħ sad-dar ta' Alla, fostajta ta' ferħ u taratti l-ħajr. Qalb folla ferħana flimkien. Ruħi għaċana għal-Alla l-ħaj. Jekk iġobkom inkunu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi jgħid il-mulej u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u għumli. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba kien is-Sibt
u Ġesu daħlant wieħed mill-kapjiet tal-Farizej biex jikol għandu. Huma għadu għajnejhom fih. Billi rab b'għajnejh kif il-mistednin bdew jażlu l-postijiet ta' quddiem fil-mejda, għallilhom din il-parabola. Meta wieħed jistiednek għal xi festa tat-tieġ, mhux toqgħod fil-post ta' quddiem li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stiednek lilek u lilu jiġi fuqek u jgħidlek għati post lil dan. U inti mbagħad brexa ta' mistħija fuqek ikollok tieħu l-post tal-aħħar. Għal kontrarju, meta tkun mistieden mur inxteħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek ħabib itla f'post iktar il-fuq. U dan ikun ta' ġieħ għalik quddiem daw kollha li jkunu fil-mejda. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Kemm jikkontrasta eżist l-emil ta' Ġesu mill-emil tal-Farizej. Għaliex? Propju hekk turina din is-silta li tippreżenta wieħed marit li sapruħu quddiem Ġesu. Fil-waqt li l-edewa ta' Ġesu kienu attenti biex jaraw x'ser jagħmel f'dan għal-jum tas-sibt. Ġesu ma ddejjaq xejn, juri kif il-ħnina tiġi qabel kollox. U allura x'għamel? Fejjaq lil dan ir-raġel. U x'infejqu batu. Issa ħuti din il-kelma tfisser illi Ġesu lil dana ir-raġel kien qiegħed jagħtih grazzja li jibda ħajja ġdida bħala persuna imfejqa, bħala persuna li messet mal-ħnina tal-Alla. U allura din is-silta tfakkarna li ma għandna nitilfu l-ebda okkażjoni biex jiena nkun nista' ngħin lil ħija li għandu bżonn. Importanti ħafna kemm persuni li jistgħu jkunu ħafna qrib tagħna u għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek u forsi inti ma tagħtix każ tiegħu. Minn dawn insibu ħafna emarġinati, imwarbin, m'għandhomx jieklu, mistkerħa minn nies. Aħna lil dawn il-persuni rridu nfittxu. U allura is-sentenza li għalilna Ġesu fil-Vanġelu, kont bil-ġuħ u tmajtuni. U forsi kien hemm mistaqsih lil Ġesu fejn kont bil-ġuħ int u tmajnik. U Ġesu jirrispondihom, dak li għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. U allura importanti ħafna nitolbuh il-mulej Ġesu dalgħodu u ngħidulu mulej għenni biex narak fil-bniedem il-batut. Għax f'dik il-persuna batuta żgur li hemm il-persuna ta' Ġesu Kristu. Bil-wieqfa. Fl-istqarrija tal-jum meta fina l-imħabba tal-Alla issir perfetta, bl-umiltà u s-sempliċità inres quddiem il-mulej dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li aħna ngħidu għamilna mulej perfetti fl-imħabtek. Għamilna mulej perfetti fl-imħabtek. Mulej inturu ruħek il-min huwa umli, għamel li fuq l-eżempju tal-Verġini Marija, il-Knisja tkun il-qaddejja umli tiegħek fid-dinja nitolbu għamilna mulej perfetti fl-imħabba. Mulej inturi wiċċek f'minkejja tibati, biddel il-fehmiet tas-setanin tal-art
biex ħabirku għal-paċi u l-ġustizzja fost il-bnedmin nitolbu. Għamilna mulej perfetti fl-imħabba. Mulej inti titkellem fi skiet, enna nisimaw il-krib tal-imsejknin u l-fokra nitolbu. Għamilna mulej perfetti fl-imħabba. Mulej inti tingħata lina taħt il-ħobs u l-imbit, kummana l-koll biex bħalek nofru ħajjitna lil-ħutna nitolbu. Għamilna mulej perfetti fl-imħabba. U fl-aħħar namlu it-talba personali tagħna. U Alla missier li bat lill-ibnek biex isalvana u rittu jsir bniedem bħalna minn Marija Verġni. Ilqa' t-talb tal-poplu tiegħek fil-mixja tiegħu lejk u għatih li jasal fejn inti qed tgħix fis-Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnok tiegħi neħħiti. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkun l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex huwa li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes il-ġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix wi Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħ ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-aġeb fil-ħajja tal-qaddis tiegħek. Imma li żied illum fit-tifkir tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħruk fil-kobor tat-tiba tiegħek l-istess sinnu ta' raddi l-ħajr li għamlitlek omm ibnek. Għax tassew ħwejġ bara għamilt mad-dinja u xarrit fuq għal-ħnina tiegħek bla tarf meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Biħlek tajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, magħkum lija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewit, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewinti mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja
kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemx għanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħajl ħobs, raddi l-ħajr, birek, tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbu u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobb u nadrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta xul-mulej kull irkopa temil kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bi ibnek fdina u tal-qaw minn mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Ġużepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw tħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba li Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet bil-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba tal bix-xewqata dil-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qadir mis-sirħanin lillu li dak kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna
li bejn titfawar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna li inti f'ismewik jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubit, bħalma naħfru l-imnoħat jgħalina. Fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qadis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Jien hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħennin dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol ta' is-saf tiegħek. Żdejt kelma waħda, ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
ngħidik li x-xorb li ħadna ikun jiswinna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-wieqfa infaħru lis-Santissima Trinità, imbaxxu rasna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla, nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija mħanina, qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlinek inħobbu. Morru fil-paċi ta' Kristu.